Il-proġett tal-bini tal-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija jidher li ntlaqa tajjeb kemm il-pubbliku Malti kif ukoll fl-Italja. Dan wara li ġew fit-tmiemhom sensiela ta' konsultazzjonijiet pubbliċi bħala parti mill-proċess tal-għoti tal-permessi meħtieġa sabiex jinbeda l-proġett. Il-konsultazzjonijiet saru f'Malta, fi Sqallija u f'Ruma hekk kif din hija regola l-awtoritajiet iridu josservaw biex jingħata l-permess. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija Daniela Zoppardi qal li l-aktar laqam anqla seħħet f'Ġela, il-post li fih se jisbokka l-pipeline tal-gass. U b'sodisfazzjon laqa spiċċat fuq nota pożittiva li il-proġett on the whole huwa mill-qoħ minn nies, ġifieri huwa welcome. U saħansitra qed jarawh bħala vehicle biex il-kollaborazzjoni bejn Malta u Sqallija tikber u tkun mhux biss fuq il-gas pipeline ma tkun fuq livelli oħrajn. Is-sur Zoppardi qal kif matul dawn it-tliet sessjonijiet li saru fl-Italja tfaħħar ix-xogħol kbir li qed jagħmlu l-awtoritajiet Maltin biex jinbena l-pipeline li se jieħu post it-tanker tal-gass. Anke wkoll li l-Isqallin nnutaw u faħruna wkoll il-mod kif qed noperaw. U wkoll mill-awtoritajiet f'Ruma fejn minħabba li l-proġett huwa proġett Ewropew, huwa proġett ta' interess Ewropew, saret dillaqa oħra f'Ruma u l-awtoritajiet mill-Ministeri rispettivi wkoll nutaw li qed naħdmu skont il-liġi u kif suppost. Spjega li l-proġett se jidħol fażi ġdida f'Mejju li ġej biex fi żmien sentejn joħorġu t-tenders finali tal-kostruzzjoni tal-pipeline. Joħorġu 3 tenders, wieħed għall-EIA li ħajkun qed jieħu into account il-feedback tal-pubbliku. Ħajsir tender ieħor għal Marine Survey, ġifieri fejn jkollok vapur speċjali li jistudja r-rotta b'reqqa minn fejn ħajgħaddi. U tender ieħor għal dak li jgħidu FEED, Front Engineering Design, li huwa d-diżinn tal-proġett dettaljat ta' kif ħajinbena. Intant, fil-laqat li saru fl-Italja pparteċipat l-ambaxxatriċi ta' Malta l-Italja, Vanessa Fraser, flimkien ma' tim tekniku mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma.